It-titlu li għażilna l-programm tal-lejla huwa meħud mill-Littra ta' San Pawl il-Filippin. Inross il-qoddim biex naħtaf lil Kristu. Aħna llum se naraw kif għandna nigranfaw ma' Ġesu f'kull tentazzjoni. Kif permezz ta' Ġesu aħna niksbu il-faraġ fi żminijiet ibsa ta' dubju, inċertezza, nuqqas ta' fidi, itih il-qalb u tant tentazzjonijiet oħra. Ix-xitan jittantana, imma aħna min-naħa tagħna nistgħu nirreżistuh bl-istess mod li Ġesu irreżistih, billi nwieġbu għat-tentazzjoni bil-verità tal-kelma tal-Alla. Oqgħodu għar-rieda ta' Alla, iqfu lix-xitan u hu jaħrab minnkom. Aħna nistgħu ninħelsu minn tentazzjoni billi niffukaw fuq ħaġa oħra u billi nħarsu lejn l-affarijiet b'mod differenti. Minflok ma noqogħdu nqisu l-fallimenti tagħna, nistgħu nimlew ħsibijietna bil-weda tal-qawwa ta' Alla. San Thomas More kien jgħid: Moħħok trid timlih biħsibijiet tajba, inkella l-għadu jimlijulek biħsibijiet ħżiena. Il-moħħ ma jistax jibqa' vojt. Fi Kristu aħna msaħħin. Aħna qatt m'għandna ninsew li l-Ispirtu Santu huwa qawwi biżżejjed biex jeleb kwalunkwe theddida kontrina. Intom ġejjin minn Alla wliedi u ġalibtuh għax dak li hemm jammar fikum u aqwa mill-ispirtu li hemm fid-dinja. Għaliex kull min mwieled minn Alla jeleb lid-dinja. Din ir-rebħa fuq id-dinja, il-fidi tagħna. Għax minnu dak li jeleb id-dinja jekk mhux min jemmen li Ġesu u l-iben ta' Alla. Sakemm ngħixu fuq din l-art, ma nistgħux ngħaddu bla slaleb u tentazzjonijiet. U għalhekk fil-ktieb ta' Ġob hemm miktub: Il-ħajja tal-bniedem fuq l-art mhix ħlief tiġrib. Hemm bżonn li aħna lkoll nagħmlu qassa għat-tentazzjonijiet tagħna u nitolbu lejl u nar, ħalli x-xitan ma jista' qatt iqarraq bina. Dan l-għadu ma jorqod qatt. Kunu meqjusa u wassu. L-għadu tagħkom ix-xitan isu-ljun jajjat, iduru jfittex il-min se jiqbla. Iqfulu sħaħ fil-fidi. Mil-bqija twettqu fil-mulej komplejdinna San Pawl u ssaħħu bil-qawwa tiegħu. Ilbsu l-armatura ta' Alla biex tkunu tifilħu tieqfu għat-nassis tax-xitan. Għax il-ġlieda tagħna mhijiex kontra d-demm u l-laħam, imma kontra s-setat, kontra l-qawwiet, kontra l-prinċpijiet ta' din id-dinja ta' dlamijiet, kontra l-ispirti ħżiena li jamru fil-wisa ta' smewiet. Għalhekk ħudu fuqkom l-armatura ta' Alla, ħalli tkunu tistgħu tieqfu fi żmien il-ħażen. U wara li tkunu għamiltu ħlitkom kollha, iżommu weqfin. Żommu sħaħ mela. Ħażmu ġenbejkom bil-verità, ilbsu l-korazza tal-ġustizzja u xiddu riġlejkom bil-ħeġġa tal-Evanġelju ta' Slim. Ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi li biha tistgħu titfu l-vleġeġ kollha tan-nar tal-ħażin. Ilbsu l-elmu tas-salvazzjoni u waqbdu x-xabla tal-Ispirtu li l-kelma ta' Alla. Dan kollu ġie mogħti lilna minn Kristu biex inħadnu l-fidi u l-awtorità fuq kull qawwa oħra.
Dan hu possibbli għax Kristu huwa rebbieħ fuq il-mewt u bekk huwa jirbaħ kull qawwa tax-xitan. Maqudin b'fidi soda miegħu nistgħu nieħdu sehem f'din ir-rebħa biex bekk ir-rebħa tiegħu issir tagħna. Lil dak li għandu l-qawwa iħariskom il-waqa u jqiegħdkom bla teba u firħana quddiem is-sebħ tiegħu lil Alla waħdu s-Salvatur tagħna permezz ta' Ġesu Kristu Sidna. Glorja, kobor, qawwa u seta qabel kull żmien, issa u għal dejjem ta' dejjem. Amen. Dawn is-siltiet mill-iskrittura li għadna kif smajna fil-programm tagħna llum ipoġġuna k'verità li hija vera biex ngħidlek. Ħafna drabi anke meta nkunu għaddejjin mumenti jibsa tinbatija fil-ħajja tagħna, faċilment li t-tentazzjoni nħossuha aktar taħkimna l teħ l-qalb jiżdied id-dubi dwar il-preżenza t'Alla kemm huwa preżenti f'ħajjitna jew le ikomplu joktru. U l-kelma t'Alla uritna dil-verità li iva aħna ninsabu f'din it-taqbida. Però il-verità mhijiex dik biss. Il-verità li aħna minkejja qegħdin f'taqbida b'differenza, aħna diġà rebbieħa, aħna rebbieħa fi Kristu Ġesu. U dan li matul il-programm se naraw kif aħna f'Ġesu irridu ngħixu din ir-rebħa fuq it-tentazzjonijiet kollha tagħna anke meta nkunu għaddejjin f'mumenti qiebsa fil-ħajja tagħna. Żagħżugħ kien ta' karattru hekk ħażin li kien isib l-ors tiegħu meta jsib lil minu sew u jqabdu t-triq il-ħażina. Sab żagħżugħ għadu ġej mill-kampanja u beda jieħdu fejn kien ikun hemm bosta sokor u lob ta' flus. Imma ġara li ż-żagħżugħ tal-kampanja meta beda jara fi xi waslu dawn il-vizzijiet rabba stmerrija hekk kbira li ma fittixhom qatt. Insemmu t-tentazzjonijiet, nitkellmu fuq l-okkażjonijiet ta' dnub u npenġuhom koroħ kemm jista' jkun. U ma nqarqux bina nfusna meta nqarsu wiċċna għall-kruwa tagħhom u għad-deni li nistgħu nobsru minnhom għaliex ta' bilħaq huma tal-akbar tfixkil għal ħajja tar-ruħ ta' kull bniedem. Nistgħu ngħidu li fejn iltaqgħu mad-dnub dejjem ikun hemm it-tentazzjoni u l-okkażjonijiet ta' dnub. Imma ma rridux ninsew li fuq kollox hemm ir-rieda tagħna. Rieda tajba f'moħħ li jaf jara s-sabiħ u l-ikraħ, li jifhem x'qabża hemm bejn it-tajjeb u l-ħażin. Mhux biss ma tintrebaħx minnhom, imma tistmerrhom u trabbi saħħa barranija biex tisboqhom. U xi ngħidu meta mar-rieda tajba tingħaqad il-grazzja t'Alla. Jekk taf li xi ħaġa morra ksewilek bit-sokkor biex jidħuq bik u tikola tkun iblaħ jekk tixħeta f'ħalqek. Hekk ukoll meta ssib ruħek quddiem it-tentazzjoni u mħajjar minn għamix il-qerq, tkun tassew iblaħ jekk flok ma tistmer il-qoxra ta' barra tagħhom u wis iżjed il-ħażen ta' ġewwa, tiblaħħom flok twarrabhom. Ikun tassew bla ras min imit riġlu fejn hemm nassa li se taħsadlu riġlu. Aħna l-koll nafu li David kien wieħed mill-akbar qaddisin. Salamun kien l-akbar bniedem għaref. Sansun kien l-aktar bniedem b'saħħtu.
B'dana kollu, it-tlieta waqgħu b'tentazzjoni ċkejkna li ma kinux jistennewa